Tlestit il-binja tal-proġett tal-Fisheries Hub fil-Marsa b'investiment ta' 1.2 miljun euro. Waqt żjara fuq l-lan tax-xogħol mill-Ministru Anton Refalo, Segretarju Parlamentari għall-Akwakultura u s-Sajd, Alicia Buġija Sajd, ġie spjegat li l-proġett issa se jgħaddi għat-tieni fażi b'investiment ta' madwar 2.2 miljun euro. Id-Direttur Ġenerali għall-Akwakultura u s-Sajd Bjorn Azzopardi spjega li b'kollox mal-150 ħaddiem se jmur ġo dan il-ħabb. Matul il-ġimgħat li ġejjin se nkunu qegħdin telqu it-tieni fażi ta' din il-binne. Propju bix-xogħlijiet tal-finishings li se tkun qed titrasforma din il-binja minn waħda tista' tgħid ġebel u saqaf għal waħda imlestija u kompluta lesta biex tilqa' lill-impjegati tad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura. Dan il-proġett jiforma parti minn viżjoni usa fejn se tejjeb il-kondizzjonijiet tax-xogħol, jipprovdi infrastruttura aktar effiċjenti u sostenibbli u li b'mod ġenerali jkontribwixxi għar-riġenerazzjoni tal-Marsa. Il-binja għandha b'kollox 4 żonari u se tkun mamra f'faċilitajiet u tamir teknoloġiku biex jaqdu l-bżonnijiet tad-Dipartiment billi jgħaqqad diversi funzjonijiet taħt saqaf wieħed. Il-Ministru Anton Refalo fisser dan il-proġett bħala importanti, mhux biss llum iżda l-ġenerazzjonijiet futuri li se jitlu fid-dinja tas-sajd. Segretarju Parlamentari Alicia Buġija Sajd qalet li dan il-ħabb huwa investiment tal-komunità kollha. Spjegat li dan il-ħabb se jkollu konnessjoni aktar viċin tal-Bixkerija, il-Marine Section u l-Landing Site biex bekk is-servizzi jkunu aktar koordinati u konvenjenti.